nifhem il-weġat tan-nies u l-mod kif għandhom il-weġat u l-isfidi tagħhom billi ninżel magħhom ta' kuljum. U meta ngħidlek ta' kuljum hija xi ħaġa ta' kuljum li niltaqa' mal-iktar nies li għandhom sfidi fis-soċjetà tagħna. Kemm billi mur ġo djar tagħhom u hija esperjenza li żammejta konsistentement illi nidħol jien ġo djar tan-nies, esperjenza li nagħmlu ta' sikwit hija li mmorru nħabtu l-bib la preavviż ta' djar. Jiftħu l-bib u jsibu lili nidħol u noqgħod nitkellem man-nies. Ħadd kafè man-nies. Jgħidulek appa mela. Nieħu pjaċir illi nisma'. Il-Prim Ministru. ħafna minnhom, mhux ħafna minnhom kulħadd tista' tgħid ikun sorpriż, imma kemm titgħallem minnhom minn ġo djar meta tara l-esperjenzi ta' ġenituri avvanzati fl-età li għandhom tfal b'diżabilitajiet severi li baqgħu jikkurawhom konsistentement u jibdew jgħidulek il-benefiċċji li tajtuna kemm għenuna fil-li nistgħu nibqgħu naqdu din il-missjoni ta' ħajjitna. Imbagħad barra illi mmur jien għand in-nies u mmur fit-toroq u mmur fil-pjazzjes u nidħol anke sidin ta' ħwienet forsi dak li għandu l-ħanut tal-merċa, li għandu ħanut żgħir li jmexxih waħdu. Imbagħad esperjenzi ta' nies li jiġu għandi, l-uffiċċju tiegħi miftuħ għal kulħadd u konsistentement niltaqa' magħhom, mbagħad anke fil-ġifieri qabel dħalt fil-ħajja pubblika. Kont avukat tar-raħal għal tant snin, avukat ġewwa r-raħal taħal qormi fejn kont nara tant esperjenzi ta' nies illi minn għandhom titgħallem l-Università ta' Triq, ġifieri m'għand in-nies titgħallem dak li l-Università formali ma tkunx tagħtek. Ir-realtajiet tal-ħajja, l-esperjenzi soċjali, l-esperjenzi ta' nies illi għalihom jaf ikollhom kawża ċkejkna, tkun fuq xi ħabel tal-inxierx ġlieda mal-ġirien. Imma li tibda tifhem mbagħad kemm inti kemm fajnejk hija ċkejkna l-esperjenza ta' ħadd ieħor għal dak il-ħadd ieħor tkun l-ikbar ħaġa li għandu f'ħajtu. U li tibda titgħallem inti konsistentement iżżomm ruħek ċkejken. Meta qed titratta il-problemi kbar tan-nies. Il-qasam tal-volontarjat tru l-Karitas tallim x'inhuma l-esperjenzi reali, il-qasam tal-prostituzzjoni u għaliex jinkontra li prostituti jiġu inkarċerati. Għax rajt esperjenzi u ddefendejt persuni illi vera kienu involuti fit-tlajjar. U meta saqsihom jgħidulek kemm ilek f'dil-ħajja minn 12 sena. Ma tafx aħjar, ma tafx differenti, esposta għal vizzju ta' droga u għal 9 xhur priġunerija. Dak it-tip ta' nies li tgħin il-Karitas ta' kuljum u x'qed tagħmel illum qed involuta fiċ-ċirku. U għandi tifla. U x'se tagħmel f'dak 9 xhur li qiegħda ġewwa inti bit-tifla? Ma nafx. Daw l-esperjenzi reali li tik il-ħajja, jiġifieri dawwa li tallimt f'ħajti, tallimt d-dbatija ta' x'inhuwa x-xatt, nannu kien ħaddiem tax-xatt fi żmien mhux bħallum ta' fejn it-tabija l-container jintrefa' mill-Gantry Crane, fi żmien fejn it-tabija ta' 100 kilo ta' zokkor kienu jerfgħu niftakar nimmur miegħu, jerfgħuha fuq spallithom, 100 kilo xkora ta' 100 kilo zokkor, jitilgħu mill-fallakka, mill-art għal fuq il-bastiment jew jinżlu biha l-mod kif kien isir ix-xogħol dak iż-żmien id-dbatijiet. Dawn huma r-realtajiet tan-nies u tant huma esperjenzi, forsi sempliċi, forsi diffiċli ħafna, li jgħinuk imbagħad biex taġġusta policies illi inti tista' timplementhom fil-prattika biex tagħmel bidla tanġibbli fil-ħajja ta' dan in-nies.